Issa wasal il-ħin mistenn minn kulħadd li mhux il-karnival imma l-personalità tiegħi. Drum roll, Rara Azzopardi! Ġmil, ġmil. Have a seat, Lara, have a seat. Lawanet, you're looking good. Thank you, Paul. Paldejjem, paldejjem. Ġmil. X'tagħmel għajt biex tibqa' tidher sabi hawżajr għajek? Jiena dejjem nafek. Ija. Ma norqodx bħalissa. Żgur bil-baby, bil-baby Zara. Kemm qed norqod. Aw, mela, vera daħqitni Lara, ħanik xfek daqsxejn Lara. Mela, meta jiena nsaqsihom għall-mużika li jixtiequma għall-introduzzjoni tagħhom, Lara qalt li skont il-mood. Palissa t-tifla qed tisma' ħafna ta' Dumbo apparently vera. Baby mine ta' Dumbo. Baby mine, baby mine. Imbagħad għandek kanzunetti oħra skont il-mood dejjem naddattaw id-diski. Ekku, ekku. Naħseb ħafna nies bħalin. Eħe, wkoll veru, veru, veru minn daqshekk. Imma kienet ħelwa hekk din għatli tat-tifla wkoll. Kif sejra allura Lara issa ovvjament Lara Zara bdiet tikber ukoll. Drajt, drajt, issa but I got the hang of it hekk isni. Ekku. Tħalt f'sistema. Fej, fil-verità nirrealizza ngħid illa huwa kemm inbidlet ħajti. Ġieli qas nibda nara f'lili nnifsi pereżempju ngħid ma dak kien żmien meta kont nittef għax nofsi qudiem il-merra nittef is-suf tajnejja. Nagħmel dawn l-affarijiet sempliċi. Kollox bil-ħerba. In-nail polish ta' saqajja fil-fatt m'għandix nail polish f'saqajja bħalissa. Ma dniex nagħmelhom dawn it-tentu fit tal-pampering. U qabel ma bdejna l-programm qalt inna nispera ma naqas għax illi ma nilbes takkuna. Imma vera. Għall-programm biss nilbsu t-takkuna. Mhux li jkollok it-tfal bla ma trid il-full time job tiegħek ħajġu huma. Apparti il-full-time job. Apparti il-full-time job tiegħek propja. Apparti id-dar. Mhux hekk qiegħed toħobsi b'kollox. Bħal pereżempju laqt tinsemmu d-dar, Lara qed tkun ser issifer trid aħxar id-dar qabel ma titlaq. X'in ir-raġuni Lara mhux xorta ħadd ma jkun hemmhekk ta. Hi m'għandix l-annimali. Appunto, żjed u iżjed il-kerb ħajja mill-ex. U l-kunjatina, pereżempju. Il-kunjatina tiegħi. Ma doffiżhom ma nafix il-kunjatina. Il-kunjatina l-mamma ta' Nejl. Il-kunjata. Il-kunjatina. Jiena meta nsifru aħna tiġini mal-kelb, fimt? U mal-tates. Tħallilha nadifu, tħallilha kollox sewwek. Sewwa, ma mhux jiena xorta ma nifhimiex għax anke meta jkollok il-kelb ovvjament daħal. Isma' mhux meta jsifer biss inqaxxar id-dar ta' biex ma tistgħux ħażin bil-ġodar. Imma di għalhekk daqsxejn stramba li speċjalment mhux ħadd tkun ġodarek. Imma kollox. Ekku, lele dik veru minn daqshekk. Isma' Lara jiena smajt li sħabek jgħidulek il-bikkejja. Waw, minnem minnom iva. Imma zom, mux għax tikpil ħin, mela, tikpil ħin kollu. Jimmi kollox nibki. Eżat, u jibikkik kollox. Imma jek per eżempju għedin waqt xi xena li l-Lara jkun nirriġ tiqwa tikpi, inti jina xilek mill-ewel. Ej. Tista' tgħid li x'tagħmel għajt. Ma naħseb jien persuna li għandi empatija kbira għal kollox u għal kulħadd. Għak jekk pereżempju nara ma diġi xaġa li vera d-dejjaqni u vera nibki biha. Anke pereżempju kun għaddejja mitri u nara qattus li jkunu tajruh fil-ġemp. Lek, lek, ma rridx nara ħjien ukoll. Ma, jew naħseb xi ħaġa jien naf. Eħe, ġi emozjonata ħafna. Imma mbagħad mhux affarijiet ta' dwejqa biss, anke affarijiet sbieħ ukoll nemozjona ruħi. Pereżempju jekk naqla rigal sabiħ ukoll nifki. Ta' ma tikni sorta. Ħanajlek joqodlok hedha n-nickname tal-bikkejja. Allura partijiet li tuni fid-drama kollha jibku l-karattri jkunu. Allura tiftakar f'xi ħaġa partikolari biex hekk inti tkun tista'. Le, nkun qed inħossha l-karattru, eh? Titħol daqshekk fil-karattru mela. Sewwa, sewwa, sewwa. Isma' Lara intu ġejja bil-karozza l-issa jkun iċċekkjajtu daqsxejn il-petrol fi x'wasal. Il-nil żgur kellimt mela. X'inhi din il-ħaġa li x'inhi jasallek f'nofsu tibda tippanikja li ħatieqa fuq m'għandix biżejjed petrol. Jiena missieri ġabni hekk. Meta kont ġibt il-liċenzja kelli xi 18-il sena insomma. 18-il sena ġibt il-liċenzja b'da. Sewwa. Kelli vizzju nħalli l-karozza dejjem bla petrol. Eħe. U misri dejjem jgħid li għandek tella lek il-ħmieġ il-karozza tella l-ħmieġ. Imma ma tkun waslet lej l-aħħar ta'. Imma ġratli. Eħe. Ma nafx kien ġara. Kien naħseb tellat il-ħmieġ dil-petrol. Jew inkella xi tattika ta' missieri biex iġgħalni nifhem biex il-karozza ma naħallix bla petrol. Naħseb iktar dik. U minn dak kien vera bżajt.
Imbtil tistra, kif narat missin nofs, karotza vojta, karotza vojta, eżat, ma jari, ku, dejem imlija, safretta, ma tiżel karotza, dejem imlija, jisiba. Tara zmin, ma importanti nerġaw nimlawila, u xkol wahda. Importanti nimbat before return to sender, nimbat hija, et topja nara. Ekku, lar, inti avventuruza bħala persuna? Hi, ħafna. Nkafli kell naħseb hu. Ej, viva. Tajjer. Smajt xi ħaġa li ma mmintix sewwa jiena x'in qalwieli, però ħanajdilkom wara di l-pawża qasira ta' riklami bqgħu magħna. Qiegħed mal-ara Zoppardi u qabel ma morna riklami staqsejt ta' ekkix avventuruża, speċjalment flikel. L-ar avventuruża flikel vera. Hekk inħossni. Eh, le, ekku, ekku, ifhem. Biex anka titħajjar id-duq li kel tal-kelb. Titkun pjuttost avventuruża sewwa. Għajd li naqra sinjur. Gluten free. Importanti li kun gluten free anka tal-kelb. Tal-etati. Sini di l-ħaġa. Tivventom, eh? Għalla jgħid li kiena nitħassarhom, nibdonejt min jaf x'għandu li kell tagħhom. Għalla nippruva, min nagħmilha din meta kelli l-annimali meta kont tifla żgħira. Ara, biex inkun onest, ġieli kolli ħafna ġuħ sewwa u mmita jlit ma lefti tilqattus pereżempju xalkoli xa sur darx ħommu jfuħ. Diħa ta' corned beef jiena nxomma. Jiena ta' il-kelb tiegħi jisma' venison, salamone. Mela, jiklu aħjar minna u ngħidlek. Hekk. Vera. U l-għara t-id-duqum, somma. Għalit nkun nafu. Importanti, anka ta' t-tifla u xek, l-għar kollox id-duq, għabel mattija. Ta' t-tifla namlu, jien importanti nisem, jien namlu ta' t-tifla. U għad jgħidli minn jafka misajr la tajja, jien namlu ta' t-tifla. Iġi naturalment, ovvijament id-duqu, se kemmi kważi separa. Muxek, id-dar minn jisajra, ovvijament inti għandek xef mustaċċun. Mustaċċun. Taqsmu xolbejnietkom jew? Well, to be fair, li kell tiegħi ma qasib da ma tanil sewwa biex diskors ikun ċar, ma jien nipprova. Sewwa, eh? Jiena il-kwiżin tiegħi iktar tradizzjonali Maltija, nilu mbagħad qed jagħmellek platt wow. Nilu mbagħad kollox. Il-placing kollox. Ġifieri meta jiġu nies id-dar mhux ħajklu minn taħt idi. Isħajjarun, ħalwa fin. Le, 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 bi toħroġ ta' nisu. Eżatt, eżatt. Isma' lara aħna narawk tinterpreta ħafna karattri differenti, m'għandek karattru partikolari li sħabek vera jitqgħu x'intagħmilulhom. Tal-mara rossa. Ej, lami! Għamil li bieċa għan isimak! Kemm il-li ma namela, għasib tliftu il-fil ta' ta'. Għan iprovaw, għamil, għan iprovaw, għan iprovaw, għan għaraw kif immorru. This is very nice, I came to the show today. It's beautiful. Mela ta', I know how to speak in Maltese a little bit, but I try to speak a little bit Maltese. Thank you for having me over on your show. You're welcome. Ross! Tatjana nqamqarba, ma ġifieri. Ejja, mqarba. Nużawha meta jkun hemm ċirkustanzi partikolari imma toħroġ hi, fim? Sewwa, toħroġ hekk bi grinta. Ħanejlek xi jiġri, għax meta jkun hemm persuna pereżempju fil-kamra li tkun titgħidlu xi ħaġa ma tkunx titgħidilu int bħala Lara. Tqelli baċċajta diċċa tax-xogħol. Sewwa. Imbagħad tgħaddi l-messaġġ tru l-karattru biex qishek qed tiċċajta ma fl-istess ħin qed tilu. Ejja, ejja, ħana jla kunti għandak oħra, jeta jidilom sew l-nis, għax tibda taqlalom il-ħama minn 5 snin qabel għalu li meta tirġilet ma xaħat, meta ktille t-kaftit, ma tinsiġ bazikament. Le veron. Tibda taqlalom ek, anka daw l-affarit tal-passat. Vera? Naħseb, imsomma xkiju maqlu l-ħin. Ifem l-inżom fil-komma vera. Eħe, inżom għandek komma daqxen kbira. Eħe. Isma l-arina u inti naqblu ħafna f'din tal-kanzonetti. Mela jina nibda nkanta kanzonetta, l-liriks ma nafx nibda najtu nħawa timma, nkanta b'mod konfidenti ħafna. Teċka mu kunċerta li klimu għajek. Anka jena, anka jena. Issa meta kont kanta l-lura, xkont tamel? Le, l-klim dejjem qed tusew għax ikun hemm l-awtur, ma tistax tibdillu klim u ħafna drabi. Ifhem minn jaf kemm tkun għamilt rehearsals ukoll qabel. Le, le, importanti, importanti. Ma le, qegħdin nitkellmu fuq kanzunetti ta' daw il-cover versions. Ta' ħaddieħor. Ta' ħaddieħor, ma jkurtax. Ah, dek skanta jew. Id-dar inkanta ħafna. How nice. Jiena vera jogħġobni għalehnek. Qed nippruva niftakar sakemm qed tkellimni. Been in the moonlight. Kien jisima? Tal-Multisong for Europe. Stay with me. Stay with me. Stay with me. Kien jisima? Come to me. Stay with me. Vera toġobni.
ħafna ħafna ġieli nsemma u ġieli ndoqgħu għadda. Għadd nerġgħu forsi naraw lil-lara ma nafx. Kapitlu ieħor hekk. Eħe kapitlu magħluq lar. Ma naġax nirritorna naħseb bħala kantant. Ma nafx, never say never, imma inkantaw ħafna, dar nagħmlu karaoke sessions per eżempju. Baż. Jiena ma nagħmlu waħda. X'baż, baż. Kemm il-kuġini nagħmlu karaoke sessions. Insellu għalihom, insellu għalihom ovvjament għall-mama wkoll għall-mama. L-iktar karattru lar li bajt assoċjata miegħu għamilt ħafna karattri differenti, imma dejjem ikun dak jisu l-karattru li jibqa' assoċjat miegħek. Kliema wieħed hu. Ċaqufa naħseb bla dubju. At this point. Veru, wis, naħseb anka barra n-nies. Inna xar snin, fitċajt iċċajt minn meta beda. Ilu xar snin. Waqafna, waqafna l-ħames snin. 2013 bdejna. Il, kem kont zaħir? Fl-2013 Marelli. U palissa id-din nalqu bl-axar staġun tal-istorja. Ekku, bl-axar staġun tal-ċaqqufa. Minn għal-Madrid. Għasib iktar naġiċi għal-għaw ċaqqufa, jow, għara ċaqqufa. Milli għallara. Milli għallara, milli għallara. Għasu bat tidra, u bla bat trid tidra. Ħafna, vera. Lara. Se parti minnek ta' jisek. Veru. Jisek inti. Lara, għaddinna l-ħin, grazzi tal-li kont miħaj, vera ħad gost. Grazzi ħafna, vera, u grazzi u koll l-inni li kien kompleċi miħaj, l-sħabek kolla. Grazzi ovvjament tal-li sabu l-ħin li jajdu li jedda xejn affarijiet fuq. Lara, affarijiet u koll li jena ma konċ naf, allura ħanajdom li l-kom il-telespettaturi u koll. Lara, mux ħat itlaq bidejk fidek minn hawnhekk, għaliex ovvjament se rituk daqsxejn rigali, dejjem grazzi lill-sponsors tagħna, għandek Viva Cereal Snacks Hazelnut and Chocolate Cream, grazzi għal Poland Water. Ser intiku kol ktieb, grazzi għal Horizons, għandek pjanta grazzi għal Innovative Greens u kol selezzjoni ta' fejjaħ minn fej tażel ta' ditta pari dejjem grazzi għal Poland Waters. U llum Lara għandi għalik jew il-romantic princess, because you look like a princess, jew il-romantic glamour. L-imma waħda tixtieq? Il-green. The green one? Iktar jissu turkważ da nara ħjiena, sabiħ, u dak. Mandu ċoff aħdar, eh? Veru, ċoff aħdar, jgħu joġbok l-aħdar, xan kalipsa bl-aħdar. Dija, mħabu ħafna ħafna. Tara, daw kuma kolla tijak, grazzi u kolli l-sponsors, grazzi tal-li kont miħaj, lar. Grazzi inti. Dem nuhu gost ma ta' nara. Vera, ħas pjaċir, nsellam il-telespettaturi kolla ta' għan. Jien ovvjament ħan ringrazzi u koll il-dawk li juhdu ħsibi għal xari, grazzi lil-ġon, Nokka Azzopardi, Liz minn Bat Wellness Studio għal kura ta' Wiċċi bi prodotti derma Logika Malta, grazzi l-Chic Mad Makeup Factory by Day Nikolaj, u grazzi u koll l-Vigo Menswear għal-ħuwej HTI. Jena dejjem narakom wara l-aħbarijiet ta' 7:30, ovvjament hawnhekk fuq One il-lejl it-tajjeb. Dan il-program.